Il-vetturi fit-toroq Maltin qed ikomplu jiżdiedu konferma li traffiku fit-toroq tagħna mhux perċezzjoni. Ċifra maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jindikaw li bejn Ottubru u Diċembru tal-2020 fil-Gżer Maltin ġew irreġistrati bħala vetturi liċenzjati ġodda aktar minn 5300 jew aħjar medja ta' 58 vettura ġdida kuljum. Ta' filwaqt li sal-aħħar ta' Diċembru l-ammont ta' vetturi fit-toroq Maltin kien jisboq l-400 u 2000 fejn madwar 60% minnhom jaħdmu bil-petrol u 39% oħra jaħdmu permezz ta' diesel. Minn dan l-ammont huma biss ftit aktar minn 1% il-vetturi fit-toroq Maltin li jaħdmu permezz tal-elettriku jew fuq bażi hybrid. Dawn iċ-ċifri jikkonfermaw b'serjetà l-eżiġenza u l-urġenza li l-poplu Malti wawċi għandu sabiex ikollu l-aktar arja nadifa possibbli. Kien għalhekk li fl-aħħar ġimgħat il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech sostna il-Gvern Nazzjonalista jemmen ħafna fil-potenzjal tal-karozzi elettriċi u għaldaqstant jagħmilha priorità illi l-Istat jirrikonoxxi lil min jinvesti f'tali vetturi fosthom ngħid tariff serja u ġenwina. Bernard Grech insista illi preżentament hawn skema tal-Ene Malta biex min għandu karozza elettrika jista' japplika għal dik li suppost hija rata preferenzjali matul il-lejl, iżda fil-verità ma hija rata ta' bil-lejl xejn. Dan għaliex bi 13 ċenteżmu għal kull unit illi tuża biex tiċċarġja l-karozza tiegħek qed tispiċċa tħallas ola mill-irħas tariffa ta' matul il-ġurnata. Wasaħa il-Gvern Nazzjonalista kommess illi iraħħas it-tariffa ta' matul il-lejl għal karozzi elettriċi b'20%.